Da nitkellem ma' tabib u ma nafx kif ġiet diskors fuq l-IBS, l-Irritable Bowel Syndrome, illi tiżdied mhux ħażin anke minħabba irregolaritajiet fl-ikel, allura jkollok infezzjoni żgħira fil-mustrana. L-exercise huwa bżonn bil-fors għal kull min għandu din il-kundizzjoni, ġri 3 darbit fil-ġimgħa. Ejja ma nħallux illi tiġi bil-fors il-ħaġa. Għax, ejja nsibu il-pjaċir tiegħu l-eżerċizzju. Issa Kalla jrid neħilsu naqra minn din il-kesħa, tibda tieħu pjaċir toħroġ timxi, toħroġ tiġġogja ftit, jibda diħellaw, imma sibu l-gostu l-pjaċir tal-eżerċizzju li tridu intom. Dik ikollha sef. U jaħasra kiekum qal xi ħadd jażel iċċaqliq li jieħu gost jagħmel, issa jista' jkun jieħu gost nagħmlu bħal mal-kelb. Għandi kelb u inti għandek kelba bħal dik ġmiel tagħha. Hemm min jieħu gost sempliċement imur mixja magħhom għax jafu li huwa bżonna l-kelb u bżonna lina, tajjeb. U mbagħad hemm ħafna minnu bħali u bħalek li apparti minn hekk iridu naqra sports, naqas vok, illi dak il-ħin naqtaw minn kollox u laqgħet tiċċekkja l-mobile. U tinsa kollox għax tifoka fuq li qed tagħmel bil-mużika għaddejja, b'nies madwarek. Min hu pjaċir jisfen. Min hu pjaċir jisfen, żumba. Aw isfin tal-baħar ukoll, tal-pool, fil-pool. Aw ħafna minn fejn tażel. Titissib iċċaqliq li tieħu gost tagħmel. Issa jista' jkun xi ħadd bħal Manur għandu gosti ta' ċaqliq partikolari ħafna, tajjeb? Id-direttur tagħna Manur. Id-direttur tagħna nafux kif ta' ċaqliq jogħġbu. Huwa tip ta' exercise illi Manuel jogħġbu. Ġifieri hemm ħafna għażliet li wieħed jagħmel. Issa